Dan iż-żmien ta' passjoni għandu jfakkarna fid-dbatijiet tagħna u fil-passjoni ta' Ġesu. Iżda fuq kollox għandu jfakkarna wkoll fl-imħabba ġenwina fejn il-bniedem iħobb lil ieħor b'qalbu kollha. Dan kien il-messaġġ li wassal l-isqof ta' Għawdex Monsinjur Anton Tewma, hekk kif dawn il-jiem il-Knisja tiċċelebra l-akbar ġrajja tal-insara, il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu Kristu. Fil-messaġġ tiegħu Monsinjur Tewma fakkar li l-kelma passjoni fil-kuntest Malti u Għawċi ma tfissirx biss dbatija, iżda wkoll imħabba kbira u awtentika. Waħda li toħroġ minn ġewwa nett tal-qalb tal-bniedem. L-ewwel u qabel kollox għax id-dbatija tista' tkun sinjal kbir ta' mħabba. Aħna meta nbagħtu nistgħu nofru d-dbatija tagħna bagħt ta' mħabba lejn persuni importanti f'ħajjitna. Ukoll nistgħu aħna wkoll imbagħtu biex ngħinu persuni li nafu jew li ma nafux. U hekk id-dbatija ssir sinjal ta' ġenerożità, sinjal ta' karità, sinjal ta' għotja. Dan ifisser li f'dan iż-żmien mhux biss nitkellmu fuq id-dbatijiet iżda wkoll fuq kif għandna tkun l-imħabba tagħna lejn dawk ta' madwarna. Monsinjur Tewma żied jgħid li Ġesu fl-imħabba tiegħu lejn il-bniedem għażel li jsir bħalna u jgħaddi mill-istess esperjenzi li ngħaddu minnhom aħna. U anke jekk kultant inkunu qed ngħaddu minn mumenti fejn inħossuna il-bogħod jew saħansitra irrabjati għal Ġesu, huwa jibqa' iħobbna xorta waħda, b'mod sħiħ u bla kundizzjoni. L-isqof ta' Għawdex għamel anke riflessjoni dwar il-mod kif l-umanità tirreaġixxi għall-uġigħ, spiss b'ribelljoni. Dan qal Monsinjur Tewma kien rifless b'mod ċar fil-fatt li fi żmien riċenti mijiet ta' persuni ħassew il-bżonn li jersqu lejn is-salib mirakolus ta' Ġesu. Għal ħafna dan kien qatt ta' tama u tfittxija għal fejqan li juri kemm il-bniedem jipprova jsib sens u faraġġ fil-mumenti ta' dbatija. Intom tafu li ftit ilu proprju f'din il-Knisja għexna esperjenza għalmenu fid-Djoċesi ta' Għawdex li mmarkatna kollha kemm aħna kellna hawnhekk il-kurċifiss li huwa meqjum fil-Knisja ta' Ġesu il-Belt Valletta. Għalfejn Ġesu imsallab jiġbed daqshekk nies għax id-dbatija hija ta' kulħadd. U għalhekk inħoss li dan il-messaġġ tal-Għid, il-messaġġ tal-Ġimgħa Mqazza huwa messaġġ li jgħod tal-kulħadd. Monsinjur Anton Tewma insista li dan iż-żmien li fakkarna fid-dbatija u fl-imħabba għandu wkoll jifsħilna għajnejna fuq kif għandha tkun ir-relazzjoni tagħna mal-oħrajn, relazzjoni bbażata fuq rispett, solidarjetà u imħabba sinċira.